L-ewwel bojkott min-naħa tal-ġudikatura seħħ fil-Festa tal-Vittorja aktar kmieni dan ix-xahar. Illum għal darb'oħra l-ġudikatura bħala grupp sħiħ ibbojkottjat ċerimonja statali oħra. Kien biss il-Prim Imħallef Silvio Camilleri li attenda għal din l-attività. Dwar il-bojkott One News tkellem mal-eks imħallef Filip Xiberras. Spjega kif ir-raġuni warajh huma l-kundizzjonijiet ħżiena tax-xogħol u l-pagi tal-imħallfin u l-maġistrati. Sitwazzjoni li mhux biss qiegħda twaqqalhom il-moral iżda letteralment ixxekkilhom milli jaħdmu sew. Ħafna wegħdiet li ħajsirek ħajjitjiebu l-kundizzjoni tax-xogħol tagħhom u minn dak kollu ma sar xejn. Kuljum jispiċċaw ibatu minħabba nuqqasijiet fis-sistema bħal meta ma jaslulhomx id-dokumenti ta' kawża u jkollhom jipposponuha. Il-pubbliku jieħu l-impressjoni ħażina filwaqt li jibqa' jinħela l-ħin. Is-sistema kollha għandha bżonn overhaul sewwa. Problema kbira oħra hija dik tal-għajnuna minn assistenti. Filwaqt li barra l-ġudikanti ikollhom anke sa 5 assistenti legali, f'Malta jagħmlu kollox huma. Jekk ġudikant ma jkunx jista' jaħdem komdu, żgur li mhux se jipproduċi ħafna sentenzi jgħid Xiberras. Il-ġudikanti għalhem biex jagħmel id-deċiżjonijiet. Ix-xogħol preparatorju isir minn ħadd ieħor. Staqsejna l-eks imħallef Xiberras jekk jaħsibx li ser ikun hemm aktar azzjonijiet simili fil-futur. Qal li peress li m'għadux ġudikant ma jistax jgħid bl-eżatt, iżda jaħseb li dan huwa biss l-ewwel pass. Il-ħajta tiżarrat imbagħad għax iġġebbed kemm ħadhom iġġebbed. Qed tifhem x'inhi s-sitwazzjoni, jiġifieri jista' jkun li jittieħdu miżuri oħra.